Sena wara li ħarġu akkużi fil-konfront tal-eks segretarju ġenerali tal-Partit Laburista Jimmy Magro, dan għadu ma affaċċjax il-ġustizzja. Ir-rapport ta' dan il-ġurnal The Times of Malta fi-storja fil-faċċata tiegħu fejn ifakkar kif fi frar li għadda il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni kienet iddikjarat li hija moralment konvinta li Magro talab kickbacks biex jinħareġ tender. Il-każ seħħ fl-2014 meta l-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali illi tagħha Magro kien konsulent dwar dak li għandu x'jaqsam mal-proċessi ta' tender kienet trid tagħżel kumpanija biex tissupplixxi l-provvista ta' makkinarju għall-maniġġar tal-iskart. Iżda minkejja li għadha tant żmien il-Pulizija s'issa għadhom ma resqux il-każ quddiem il-qorti, hekk kif iddikjaraw li hemm bżonn iżjed provi. Dan ifisser li hemm ċans kbir illi Magro qatt ma jaffaċċja l-ġustizzja. Magro, illi serva bħala segretarju ġenerali tal-Partit Laburista bejn l-1991 u l-2003 ħal kariga ta' segretarju eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali fl-2007 u serva f'dan ir-rwol sal-2013. Fir-rapport tal-Kummissjoni kontra l-Korruzzjoni jingħad li Magro talab 25,000 euro mingħand wieħed minn dawk illi joffrew biex jara li dan jirbaħ it-tender u jieħu l-kuntratt. Magro jiġħad dan kollu. Il-Kummissjoni li kienet immexxija mill-imħallef Lawrence Quintano ikkonkludiet li dan kien każ ta' korruzzjoni jew għall-inqas attentat li ssir korruzzjoni. Tgħid ukoll li għalkemm Magro ma rċifix dawn il-flus tinsab konvinta moralment li hu talabhom. Wara dan ir-rapport Magro kien ġie sospiż minn xogħlu iżda xorta waħda baqa' jirċievi nofs il-paga dovuta lilu. Ir-rapport tal-Kummissjoni għaddant il-Pulizija iżda s'issa mhux magħruf x'sar min-naħa tagħhom. Fir-risposti lil The Times il-Pulizija tgħid li qed tistenna mingħand ġurisdizzjonijiet barranin u li hemm bżonn ta' iktar provi biex tipproċedi bil-qorti.